Len għandu 6 snin u twilet il-Kambodja. Ġie adottat 5 snin ilu. Jade għandha sena u nofs u twildet l-Indja. Hija ġiet adottata ftit ta' xhur ilu. Din hija l-istorja ta' Sean u Wendy, koppja li ilha miż-żewġ għal dawn l-aħħar 6 snin u li ddeċidew li jagħtu ħajja u esperjenza ġdida lil żewġ titfal familja Maltija. Xtaqna li konna tfal u meta rajna l-options li kellna fiċ-ċirkostanzi li konna fihom, ħassejna li l-adoption hija l-aħjar deċiżjoni li stajna nagħmlu. Sean, il-missier tal-familja, jgħid li l-adozzjoni hija l-ikbar imħabba li l-ġenituri setgħu jagħtu lil dawn iċkejknin. Stajna mmorru naraw IVF su hekk għax kien hemm xi technical problems żgħar f'dak il-biċċa tax-xogħol, imma ħassejna li l-adozzjoni hija l-iktar imħabba li nistgħu nagħtu basically u qbilna magħha mal-ewwel. Minkejja l-isfidi li tgħaddi minnhom koppja sabiex tadotta, Sean u Wendy kienu lesti li jaffaċċjaw dak kollu li kien hemm bżonn bil-għan li jagħtu mħabba ġdida lil Len u lil Jade. Jiena Wendy ma taħsibx li nibżgħu f'dawn l-affarijiet, anzi nidħlu ftit ta' challenges u ma beżżatna xejn. Sean u Wendy jitbissmu meta saqsejnihom għala ddeċidew li adottaw iżjed minn darba. L-ewwel kellna Len, fortunatament we have been matched to a healthy Cambodian boy. Kważi 6 snin ilu, ġie Malta on the 19th of March 2013. U kienet esperjenza sabiħa. Għadda żmien, Len kiber, aħna kbirna wkoll, u ddeċidejna illi nerġgħu nippruvaw wara li Len bedejna I want a sister. Insaqsu lil Sean kif in ir-relazzjoni bejn iċkejkna Jade u Len minkejja li hemm 6 snin differenza bejniethom. They go very well, ma naħsibx li għandha x'taqsam l-età mill-ewwel ġurnata li morna għal Jade għax Len kien magħna throughout all this process. Xejn, love at first sight. Ma rridx jitlaqa, I want my sister home with me. Il-koppja titkellem dwar kif l-għajnuna waslet f'kull sens. Fil-fatt il-gvern ħareġ skema fl-aħħar budget li jgħin il-familji li jkunu ħajadottaw għattu massimu ta' 10,000 euro biex imorru għall-ispejjeż li tinvolvi l-adozzjoni minn fis għall-aġenzija u kost ta' karti u posta u affarijiet li għandhom xaqsmu għal vjaġġar. Wendy talaq l-intervista b'messaġġ lil dawk kollha li qed jaħsbuha għandhom xi jadottaw jew le għaliex forsi jibżgħu mill-isfidi li ġib magħha l-adozzjoni. Go for it għax hija xi ħaġa indeskribbli mħabba instant xej kif tarhom mal-ewwel taqtawx qalbkom għax xi ħaġa assolutament ġifieri li completes you.